Din hija Gaetana Buttigieg li s-sibt li għadda għalqet 100 sena. Ftit minuti titkellem magħha u diffiċli ma tinnutax id-tbissima fuq wiċċha. Tbissima li qatt ma taqta u li bla ma trid iġġielek titbissem magħha. NetNews kellem magħha u mal-ewwel ħareġ l-umorizmu fi kliema. 100 sena li tistqarmana li ma kinux ta' ferħ biss, hekk kif tul ħajjita kellha diversi sfidi, fosthom żmien it-tieni gwerra dinjija. Taħbit u faqar. Imma għal-grazzja talla, u bat-tfal fru l-tfal, u bdejt nieħu r-ruħ. 100 sena u Gaetana għadha mimlija saħħa, imdawra b'dawk l-iktar eżis għalija. Gaetana komplit titkellem magħna u qaltilna s-sigriet biex qabżet il-100 sena. Għax dejjem dik żammejt is-sod. Is-sod. Għal kulħadd. Iċċelebrat eluq snina billi iltaqet ma' qrabata f'ċelebrazzjoni li saret fir-residenza Little Sisters of the Poor, residenza li ilha tgħix fiha għal dawn l-aħħar 10 snin meta kellha 90 sena. Dawk li marru jżuruha daru kollha magħha jifirħu biha filwaqt li tawha diversi rigali għal dan il-jum tant speċjali. Gaetana spiċċat titkellem magħna billi għaddiet messaġġ lil dawk kollha li qed jisimgħuha. Li kollha ġid kbir minn Alla da irid jiġi ma'